L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu tieħu ħsieb torganizza xalata ta' kitba darba fix-xahar, b'taħriġ fil-kitba għall-familja kollha. Dawn ix-xalati ta' kitba jittellaw f'imkejjen li jvarjaw minn siti storiċi u arkeoloġiċi sa wħud fil-kampanja, bil-għan li l-kitba kreattiva toħroġ minn bejn l-erba' ħitan tal-klassi. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu torganizza xalati ta' kitba, dawn ix-xalati ta' kitba naqdu il-familji, fil-fatt il-familji applikaw għal dawn l-attivitajiet li jisiru darba fix-xahar u immorru f'postijiet differenti madwar Malta u Għawdex. Fost il-postijiet li morna għandna hawnhekk illum qegħdin Wied iż-Żurriq, morna wkoll il-Bajja ta' San George f'Birzebbuġa, se mmorru wkoll il-Ġgantija ta' Għawdex. L-għan ta' dan il-proġett huwa li l-familji jingħaqdu flimkien u kif konna qegħdin ngħidu jżuru postijiet differenti, jaħdmu flimkien f'atmosfera rilassanti u ta' gost, u l-iktar importanti ovvjament għalina huwa t-tagħlim. Jekk aħna nieħdu gost nitgħallmu, nkunu qed nieħdu gost ukoll f'dak li nkunu qegħdin nagħmlu. Aħna naħdmu kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Issa fil-każ tagħna għandna żewġ gruppi llum kemm bil-Malti u bl-Ingliż, it-tfal iż-żgħar se jkunu qegħdin jaħdmu ġifieri l-etajiet bejn is-6 u 8 snin se jkunu qegħdin jaħdmu bil-Malti, se jkunu qegħdin iduru ma' Wied iż-Żurriq u se jkunu qegħdin jaħdmu hawnhekk f'dejn it-torri ta' Xutu u mbagħad se jinżlu l-iktar l-isfel in-naħa tal-Belveder fejn se jaħdmu bl-atmosfera ta' filfla warahom. Waqt dawn l-attivitajiet aħna naħdmu bil-proċess tal-kitba. Il-proċess tal-kitba fiex jikkonsisti. Mela l-ewwel ma nibdew nagħmlu huwa li naħsbu fuq dak li jkunu qegħdin nikdbu. Nieħdu l-esperjenza li qegħdin ngħixu hawnhekk bħala hands-on, ovvjament qegħdin f'post li qed jispirana l-kitba. Minn hemmhekk imbagħad jikdbu l-ewwel abbozz tal-kitbiet tagħhom, ikollhom iċ-ċans ukoll jirrevedu jaraw ftit huma x'qegħdin jagħmlu, ċans ndeditjaw ukoll il-kitba ġifieri nsibu daqsxejn kliem li jkunu diffiċli biex it-tfal jesprimu ruhom fihom u nirranġawlhom l-ortografija tagħhom. U minn hemmhekk ukoll huma jaqraw il-kitbiet li jkunu kitbu lil sħabhom. Sħabhom ġifieri l-ġenituri u l-familji li nkunu qegħdin flimkien ituhom il-feedback pożittiv mela jgħidulhom x'oġobhom minn dak li huma jkunu kitbu. U hemmhekk it-tfal qegħdin iħarsu lejn il-kitba f'sens ta' xi ħaġa pożittiva. Kif nafu kull min għandu tfal jaħdem ma' tfal jew għandu tfal tiegħu. Huwa wieħed mill-ħiliet l-iktar diffiċli għat-tfal li huma jikdbu. Inti għandek dejjem it-taħdid u s-smigħ dak mhux daqshekk diffiċli, għandek il-qari imma l-iktar ħila li hija diffiċli hija l-kitba hawnhekk qegħdin niffukaw fuq il-kitba. U din il-ħila tal-kitba qegħdin naħdmu f'ambjent fejn huma se jgħinhom immorru tajjeb. Konna ġenituri wkoll li bħal ġimilu dan il-kliem qalitu waħda mill-ġenituri. Qalt li d-dar it-tifel tiegħi ma jiktibx fil-klassi diffiċli wkoll, qalt li niġu hawnhekk u t-tifel jirnexxielu jikteb. Darba minnhom konna qegħdin il-petting farm ta' Qali u konna ktibna dialogu. Għall-attività li jmiss ukoll qegħdin niddiskutu jekk naħdmux fuq forma ta' dialogu, inkella naraw jekk inbidlu xi ħaġa. Ġieli ktibna wkoll email, ġieli ktibna rapport, jew inkella ktibna rapport fil-gazzetti. Dejjem naraw x'nivvintaw kemm jista' jkun differenti. Fl-aħħar ta' kull attività aħna nagħtu wkoll ktieb lill-familji, fil-fatt nagħtu ktieb lil kull tifel u kull tifla l ġej mill-familja u nagħtu ktieb lill-ġenituri. Għaliex nagħmlu dan? Aħna nagħmlu dan biex kemm jista' jkun inħeġġu lill-familji jaqraw. Kif għedna l-ħila tal-kitba hija l-iktar diffiċli biex it-tfal jesprimu ruhom, imma bl-għajnuna tal-qari inti dejjem ħajkollok idejat differenti fejn inti ħatkun qiegħed tkun iktar kreattiv qed tidħol f'dinja immaġinarja u hemmhekk ħatkun tista' tikteb iktar. Fil-fatt wieħed mill-għan ewlieni tagħna huwa li aħna kemm jista' jkun it-tfal li jkunu magħna jaqraw u jikdbu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università
lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu.